Ftit qabel is-7 ta' filgħodu fis-sala tal-att tal-voti fin-Naxxar kien ikkonfermat li ż-żewġ partiti ewlenin tellaw 3 membri parlamentari Ewropej kull wieħed. Dan wara taqtija li kontra kull mistenni waslet biex il-kundanna dwar minn liema partiti se jkunu l-membri parlamentari Ewropej fisem pajjiżna inqatat fir-raba' jum tal-att tal-voti. Dan għaliex minkejja li l-Partit Laburista kiseb maġġoranza ta' 33,000 vot, osservaturi tal-proċess elettorali dejjem sostnew li r-raba' siġġu għall-Partit Laburista kien se jkun diffiċli. Iżda dak ta' bejn it-3 u l-4 kien lejl ieħor fejn l-aġenti tal-partiti fin-Naxxar kellhom joqogħdu attenti għal kull vot. Kollox kien qed jidher possibbli u tul il-lejl fuq is-siti soċjali kienu diversi li waslu għal konklużjonijiet tagħhom. Konklużjonijiet ħafna drabi maġlin. Eventwalment Clint Camilleri kien 200 vot il-bot minn Therese Comodini Kakija li kienet eletta fisem il-Partit Nazzjonalista. Meta fis-27 kien eliminat Joseph Kuxkiri, Clint Camilleri kellu bżonn jiret 6,208 voti. Iżda kif infetħu l-voti ta' Kuxkiri, Camilleri kiseb 6,008 voti. 200 bot mill-ammont li ried biex jaqbes lil Comodini Kakija. Min-naħa l-oħra kif mistenni, Marlene Mizzi kienet eletta kif wirtet mal-10,000 vot minant Joseph Kuxkiri. B'dan ir-riżultat it-tim ta' membri parlamentari Ewropej Maltin għamdu maġġoranza ta' nisa. Iktar kmieni matul il-lejl kien elettu wkoll David Casa biex il-membri parlamentari Ewropej fisem pajjiżna se jkunu Alfred Sant, Roberta Metsola, Miriam Dalli, Marlene Mizzi, David Casa u Therese Comodini Kakija. Fil-waqt li għal David Casa din hija t-tielet darba li kien elett fil-Parlament Ewropew, għal Roberta Metsola u Marlene Mizzi din hija t-tieni darba. Għalkemm l-ewwel darba li kienu eletti, Metsola u Mizzi kienu eletti b'elezzjoni każwali. Għal Sant, Dalli u Comodini Kakija din hija l-ewwel esperjenza fil-Parlament Ewropew.